Għal sekli sħaħ il-gżira ta' Kamuna kienet dar għal pirati, kursara u bdiewa fqar. Minn dejjem il-Maltin pruvaw jikkontrollawha jew inkella jagħmlu xi ftit ta' qassa fuqha. Infatti il-Maltin qabel sew ma ġew il-kavallieri pruvaw jibnu kastell fuq din il-gżira, iżda ma kienx innexxielhom. Illum l-ispirazzjoni tagħna imma mhuwiex dan il-perjodu iżda l-epoka moderna tal-gżira ta' Kamuna. Il-torri ta' Santa Marija ta' Kamuna qiegħed fuq l-ogħla punt tal-gżira. Ilu madwar 400 sena jikkmanda dan il-fliegu ta' bejn Malta u Għawdex. Mijiet jekk mhux eluf ta' kursara, sajjieda, kavallieri pirati kienu jiġu hawnhekk biex jiskennu fil-bajjiet żgħar ta' Kamuna. Fl-1779 il-kursar Malti, il-Kaptan Prezzjosi, kien qiegħed hawnhekk taħt it-torri ta' Kamuna. Bat il-fellukka tiegħu biex tagħti sinjal lil Torraro jew inkella il-kaptan tat-torri biex jgħidu li għal 3 ijiem, 4 ijiem li kienu ġejjin huma kienu ħajkunu qegħdin fuq Kamuna. Għaliex kienu ħajġu hawn? Sempliċement biex jippreparaw għall-gwerra. Inaħtfu l-armi tagħhom, l-azzarini, il-kanuni u jippreparaw il-luħ u x-xini għall-gwerra biex joħorġu minn hawnhekk jattakkaw il-Mediterran kollu. Il-gżira ta' Kamuna kienet famuża għal kaċċa. F'Nik Slavax li kienu jduru madwar il-gżira kienu ikla perfetta għal kursara. Imma il-kursara u anka dawk li kienu jitlu bil-kutrabandu jew inkella xi pirati kienu jagħmlu wkoll negozju illegali fuq din il-gżira. Allura l-Gran Mastru Pinto fl-1740 prova jikkontrolla din il-biċċa tax-xogħol billi bena din l-assa li hawn warajja. Li hi probabbli l-aqdem assa li hawn fil-gżira tagħna li għadha taħdem sal-lum il-ġurnata. L-assa fuq Kamuna ġabet magħha kontroll ta' dak kollu li kien jinxtara jew jinbih fuq il-gżira. Infatti, id-dokumenti hekk jiġdu u għandna din l-evidenza kollha fil-biblioteka tagħna ta' Malta. Id-dokumenti juru x'tip ta' ikel kienet jiġi mittiekel. Ġobon minn l-Olanda, ġobon minn Sqallija, diversi tipi ta' ħaġin, xejjex bħal qaqoċ, frott bħal frawli u laħmijiet differenti. Dawn kienu li kienu qed jittiekel hawnhekk jew inkella kien jinxtara jitabba fuq il-bastimenti tal-Korso u minn hawnhekk joħorġu fil-Mediterran. U hekk naslu għall-ispirazzjoni tal-platt tagħna llum. Risotto bil-gambli ħomor Maltin. Mill-listi li għandna dak iż-żmien aħna pruvajna nsibu x'kien qiegħed jinxtara, x'kien qiegħed jinbih u nsibu li l-Kaptan Prezzjosi kien qiegħed jiekol risotto b'dawn il-gambli ħomor. Għax kien ftit raffinat, iddeċida li jżid ftit pistaċċa minn Bronte. Għal-baħrin tiegħu iżda il-Kaptan Prezzjosi kull ma tom kienu pulpetti b'morina iżid ftit żebbuġ jew arabali imma s-sofistikazzjoni tal-platt tiegħu ma kienx teżisti f'dan il-platt sempliċi għal-baħrin.
Kamuna baqgħet post fejn kien jiġi innegozjat ikel għal kull sara jew għal kull bastiment li kien jgħaddi minn hemmhekk sal-1790. L-attivitajiet li bdejna nitkellmu fuqhom illum bil-mod bdew inaqsu. Infatti fis-snin 90 tas-seklu 18 il-gżira ta' Kamuna ġiet mogħtija b'ċens lil żewġ aħwa, Giuseppe u Francesco Xwiereb minn Għawdex. Dawn it-tnejn iddeċidew li idawru il-Kamuna frazzett kbir fejn ikunu jistgħu jipprovdu ikel u ħxejjex għal beħ. Iżda din l-istorja kienet qasira ferm, għax fl-1798 il-ġeneral Bonaparte wasal Malta u Kamuna ġiet abbandonata. F'dawk is-sentejn ta' taqlib li kien hawn f'pajjiżna, il-gżira ta' Kamuna kienet mbagħad qed tospita ħafna karattri differenti. Kollha ġadbini jew eżilji li jaħarbu mill-belt Valletta u jispiċċaw eżiljati ġewwa Kamuna. Iżda din hija storja għal darb'oħra.